U stmat li ta' kuljum qed jintefqu ma' 600,000 euro fin-negozji permezz tal-vouchers tal-100 euro li tqassim tagħhom miexi b'ritmu maġġel. Tant li sa issa tqasmu ftit iżjed minn nofs il-vouchers. Il-vouchers għal kull persuna tal-fuq minn 16-il sena qed jitqasmu permezz ta' posta reġistrata biex jiġi assigurat li kulħadd jirċivihom. U issa il-Malta Post qasmet il-voucher lil aktar minn 240,000 persuna. Dawn il-vouchers jistgħu jintefqu f'post ta' akkomodazzjoni turistika, ristoranti jew negozji li jgħalqu waqt il-pandemija. Dan l-istazzjon segwa mill-qrib it-qassim tal-vouchers. F'Ħalluqa sibna l-pustier jagħmel xogħlu b'dedikazzjoni biex dawn il-vouchers jaslu għand in-nies. Jiżdied u fehem ix-xogħol, imma qed insibu kooperazzjoni kbira ma' residenti għax aħna diment jiffermawna mill-ewwel għalina ħaġa tgħinna għax nifrankomlu noqogħdu nagħmlu avviż, noqogħdu nibgħatu n-nies jiġbru mill-counters tagħna. Rodney Ellul, manager tal-Malta Post, spjega li l-vouchers se jkunu kollha mqasma sal-aħħar ta' dan ix-xahar. Pustier jibda fis-sitta ta' filgħodu u jispiċċa pratikament x'kien lesti kollox, jiġifieri ġieli qed jagħmel anke s-satejta wara nofsinhar. Iħabbat xi kultant isib in-nies u xi kultant ma jsibx nies, meta ma jsibx nies qed ikollu jagħmel notifika għal kull voucher li jsib, ġifieri jekk hemm erba' ġodar waħda jrid jagħmel notifika għal kull persuna. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri fisser l-injezzjoni ekonomika li jagħtu dawn il-vouchers. Din miżura ħad tkun qiegħda tinjetta 44 miljun euro f'perjodu qasir ta' żmien. Ġifieri qed nikkalkulaw li jkollok madwar iktar minn 600,000 euro kuljum fejn dawn il-familji jkunu qed jitulizzaw dawn il-vouchers fin-negozji tagħna.